Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-produzzjonijiet tal-films internazzjonali nefqu f'pajjiżna aktar minn 100 miljun euro. Ħabar dan il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fil-Parlament meta kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari ta' deputat nazzjonalista Tony Bezzina. Kemm kienet in-nefqa tal-films li ġibna f'pajjiżna fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, mhux il-budget tagħhom mhux il-budget totali tal-films kollha li ġew f'pajjiżna fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Kemm nefqu flus f'pajjiżna. Taf kemm nefqu fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, Sur President? 100 miljun euro. Dan ikompli konferma trasformazzjoni profonda tul dawn l-aħħar snin f'dan is-settur u llum qed titqies fost l-aktar vitali għall-ekonomija Maltija, xi ħaġa li anke toħroġ mir-rapporti ekonomiċi li saru mill-Kummissjoni Maltija tal-Films u li ġew ukoll verifikati mill-Awditur Ġenerali konfermaw kif fl-aħħar 5 snin l-industrija tal-films ġenerat biljun euro fl-ekonomija Maltija. L-istess rapporti wrew li għal kull euro li jiġi investit, l-industrija tal-films tiġġenera 3 euro lura fl-ekonomija ta' Malta. Minn barra hekk l-industrija tal-films f'pajjiżna llum qed tipprovdi l-opportunitajiet f'mijiet ta' impjiegi ta' kwalità is-sena kollha fejn il-Maltin ukoll qed jaħdmu fuq is-settijiet ta' wħud mill-aqwa blockbusters li jinġibdu fostna. Fil-fatt, 8 minn kull 10 ħaddiema li jaħdmu fil-films huma Maltin, dan fil-waqt li fl-aħħar sentejn aktar minn 700 negozju Malti ħadem f'dan is-settur. Dwar dan tkellimna aktar mal-Kummissarju tal-Films Johan Grek. Għal pajjiżna dan ħloqna x-xogħol, ħloqna il-jobs għal Maltin u l-Awċin biex is-sena kollha ikomplu jaħdmu fil-films. Dawwarna r-rotta ta' din l-industrija minn industrija li għal 90 sena kienet waħda staġjonali, taħdem bl-iskossi, taħdem għal ftit żmien fejn fija jaħdmu ftit uħud. Illum dawwarna dik is-sitwazzjoni għal industrija li taħdem kuljum, għandna aktar minn 1000 ruħ jaħdmu fl-industrija tal-films. Il-Kummissarju tal-Film sostna li għalhekk huwa importanti l-investiment f'din l-industrija għaliex l-investiment hija tirendi għal aktar investiment lejn pajjiżna. Dan fid-dawl li l-Mediterranean Film Festival trasforma ideat u opportunitajiet f'riżultati tanġibbli bi proġetti ta' films li mhux tal-li żiedu l-budget tagħhom f'Malta imma li anke jattira interess kbir minn producers u diretturi tal-films ta' fama internazzjonali.